Il-Ministru Għawdex Clint Camilleri żar il-preparamenti li għaddejjin bħalissa għal-wirja tal-bidja u snajja 2026 fil-ġnien ta' Villa Randall fir-Rabat. Il-wirja li se tittella bejn l-14 u l-15 ta' Wissu li ġejjin tagħmel parti mill-attivitajiet tradizzjonali antiki tal-Festa ta' Santa Marija. Matul iż-żjara l-Ministru nata tarif dwar il-ħidma li għaddejja biex jitlestew l-ispazji, l-stands u żoni differenti tal-wirja. Hawn ringrazzja lil dawk kollha involuti fosthom is-soċjetà agrikola, industrijali u kulturali, il-bdiewa raħala u l-artiġjani biex din il-wirja terġa' tkun suċċess. Hija pjattaforma għal settur agrikolo ġewwa l-Gżira ta' Għawdex, pjattaforma wkoll li turi anzi tesebixxi mhux biss il-prodotti lokali iżda wkoll tant xogħol ta' artiġjanat. L-istorja tal-wirja tal-bidja u snajja tmur lura għall-1855 u għaldaqstant jagħmluha waħda mill-eqdem u l-aktar attivitajiet kulturali stabbiliti fil-Gżira. Matul is-snin il-wirja evolvit minn esibizzjoni agrikola għal ċelebrazzjoni sħiħa tal-ħajja rurali, tal-prodotti lokali, tal-annimali, is-snajja u l-identità Għawċija. Il-Ministru stieden lill-familji Għawċin u dawk kollha li se jkunu qed iżuru lil Għawdex għall-Festa ta' Santa Marija biex jattendu u jingħaqdu fiċ-ċelebrazzjoni ta' dak kollu li jagħmel il-Gżira unika.